Il-liġi ġdida dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol se twassal biex tiddaħħal kultura ta' serjetà u responsabilità. Dan qalu il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard waqt konferenza l-aħbarijiet li saret fabbrika fil-qasam industrijali ta' Bulebel. Ftit jiem biss wara li din il-liġi għaddiet b'mod unanimu l-Parlament qabel aġġorna għal btajjel tas-sajf, il-Ministru Attard qal kif din se tindirizza ir-realtajiet li żviluppaw f'dawn l-aħħar 20 sena f'diversi postijiet tax-xogħol, partikolarment dawk li joffru l-akbar riski. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol l-OHSA, Dr. Josjen Kutajjar, qalet li hemm pjan ta' ħidma x'jidħol fis-seħħ kif joħroġ minn din il-liġi ġdida. Fejn tidħol kostruzzjoni għandna abbozz avvanzat li issa kemm nirfinawh abbażi tal-att il-ġdid, dak ikun qed jirregola l-industrija tal-kostruzzjoni, għandna wkoll f'stat avvanzat u f'diskussjonijiet il-skeda ta' penali, ġifieri biex dak li ikun jaf eżatti kull reat x'sa jammonta f'penali biex dik tkun ta' prevention ukoll sabiex ir-reati fil-fatt ma jsirux. Dr. Kutajjar sostniet li hemm klawżoli f'din il-liġi li se jagħtu aktar saħħa lil ħaddiema fuq il-postijiet tax-xogħol li se jitlu fis-seħħ ma' żmien u skont il-prijorità tagħhom. Ġie nnutat kif l-ewwel sitt xhur ta' din is-sena saru kważi 4,000 spezzjoni mill-ispetturi tal-OHSA, dan filwaqt li nħarġu 260 multa li jsarfu ferm aktar minn kemm ingħataw f'sena sieħa fl-2023. Tħabbar ukoll li bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena ittieħdu 618 il-azzjoni differenti ta' infurzar fuq l-antijiet tax-xogħol. Intqal li nofs dawn l-ispezzjonijiet saru f'sit ta' kostruzzjoni, b'oħrajn fuq makkinarji fuq osmat differenti u anke brabta mal-użu ta' kimiċi jew fi stabilimenti li għandhom riski kbar ta' sustanzi perikolużi. Il-Ministru Attard kompla li hemm impenn qawwi ta' investiment fl-awtorità għal risorsa umana fejn ħaddiema sal-aħħar tas-sena d-dieħla se jkunu qed jitilgħu għal 80. Dan fl-istess ħin li bdiet evalwazzjoni interna biex issir l-Istrateġija Nazzjonali għas-Saħħa u s-Sigurtà f'pajjiżna. L-aspett li l-awtorità għandha issa s-seta li taġixxi b'mod aktar maġġel biex tipprevjeni ċertu sitwazzjonijiet li jkunu qed jiżviluppaw għandek konċetti marbuta mal-HSRO illi hemmhekk qed naraw li din il-liġi enabling law tista' twassal biex minn żmien għal żmien nintervjenu f'dawk l-oqsma fejn ikun hemm riskju għoli. Dr. Attard tem jgħid li minn Jannar li għadda il-Ministeru li minnu u responsabbli għadda 9 abbozzi ta' liġijiet ġodda fil-Parlament u mal-25 abbozz ta' liġi sa mill-bidu tal-leġislatura.